Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Nitolbuk Spiritu Santu Alla, jiena niftħu qalbna beraħ għad-don li inti tixtieq tagħtina. Ħalli nkunu strumenti f'idejn Ġesu biex tikber is-saltna Talla fuq dil-art. Ejja Spiritu tal-veru ħaj, ejja Spiritu tal-veru ħaj, ejja Spiritu tal-veru ħaj, ejja Spiritu tal-veru ħaj, veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bl-grazzja memlija għal-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Aziza Marija, Verġni Immakulata, int li ġejt imtella s-sema bir-ruħ il-ġisem, għatina grazzja li aħna l-koll nemnu fil-ħajja ta' wara l-mewt. Nemnu li wara l-mewt hemm il-ġudizzju, teżisti l-ġenna, l-infern u l-purgatorju. Ejna narfu Marija li x-xewqa tagħha lina
hija li aħna ngawdukom għal dejjem fl-eternità. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberk int fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bli grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen.